Ġimgħa l-oħra tkellimna fuq is-suġġett il-riforma kienitx stejqien jew inkella x'isma. Tajjeb u tajna diversi raġunijiet u evidenza li attwalment kienet stejqien kien il-Knisja reġgħet ħanidwek qamet fuq tagħha l-inqas parti minnha. U għamilna hekk għaliex qegħdin nirrispondu żewġ punti ta' kritika maġġuri li aħna twelidna l-bieraħ, jekk tiftakru, għax da 500 sena għad-event. Aħna jenna 2000 sena. Maħjar tkun żagħżugħ u fil-linja tajba milli tkun nanna u ma jkollokx bastun sod fuq xi serra mhux vera. Dik l waħda. U t-tieni biex nkunu vera badna l-barr miqrunu il-firdit fil-protestantiżmu ġejdin intom maqsumin f'biċċa. Tajjeb, issa naraw x'inhuma dawn il-firdiet illum jekk Alla jrid u minnejn bdew. U bdew propjament minn dal-post, jekk ikollna mmorru sal-Ġermanja. Dan huwa l-propja bieb storiku illi Luteru, il-patri ta' 33 sena, b'kull intenzjoni tajba, xtaq illi jirranġa l-abbużi serji illi mhux hu biss kien konxu tagħhom imma prattikament l-Ewropa kollha ġifieri. Mill-Papa l-isfel, politiċi, nies komuni. Il-Knisja kienet saret oġġett tad-daħq illi kienet qed tbieħ is-salvazzjoni bil-flus. U Luteru din il-ħaġa ma sapportijiex u jum minnhom waħħal dawn il-famużi 75 teżi. L-ewwel waħda infatti tajt illi meta Ġesu qal indmu rrid ifisser illi kull Kristjan għandu jgħix ħajja tandiema, għandu jgħix kontinwament ħajja tandiema, mhux tindem qabel tmur tqer u mbagħad terġa' lura għal ħajja vulgari tas-soltu. Dakinhar forsi ma nfetaħx dal-bieb, imma b'dik l-azzjoni tiegħu mingħajr ma immaġina u mingħajr ma ħolom fetaħ ħafna bibien Luteru. Prinċipalment il-bieb tal-Vanġelu. Reġa' fetħu sabiex in-nies jingħataw tama ġdida. Forsi studjużi sekulari jgħidulna li fetaħ il-bieb għal moderniżmu, fetaħ il-bieb għal libertà politika. Tajb ħan ikkonċentraw aħna fuq dak li interessana, fuq dak li hija l-iktar fattur kruċjali. Tajjeb, Luteru Alla inqeda bih sabiex il-poplu tiegħu jerġa' jingħata l-libertà li Kristu kisbilna. Tajjeb, però mal-libertà hemm il-perikli tagħha. Tajjeb, naħseb kollha kemm aħna nifhmu illi aħjar ikollok x'tiekol milli tmut bil-ġuħ vera. M'hemmx xi diskuti. Aħjar ikollok x'tiekol u ħajr ikollok ħafna x'tiekol, però jekk kull min forsi jew kun hemm dejjem dawk il-ftit illi jekk tagħtihom smorgasbord free for all ġo restorant li jieklu kemm iridu u xi jridu, tajjeb issib dawk il-ftit imġienen illi jagħmlulek sawma ta' 3 ijiem u mbagħad imorru jiffangaw sakemm jirremettu. Għandhom il-libertà jieklu jridu però qed jagħmlu abbuż serju minn barka li Alla tagħna u ċoħ li insibu x'nieklu. Tajjeb, jiġifieri kwalunkwe libertà tista' tiġi abbużata. Tajjeb, u infatti dak huwa proprjament li nsibu. Għaliex mis-seklu 16 il-qudiem fejn qabel għall-inqas l-istampa li tawna kienet illi l-Knisja hija unita u din rrid nisfida din l-idea. Kien hemm ħafna dibattiti u nuqqas taqbil matul is-sekli, però ċertament imbagħad mis-seklu 16 mill-bidu tar-riforma fil-ġenerazzjoni ta' Luteru stess bdew ħerġin ċertu friej illum nsejħulhom denominazzjonijiet, ġifieri gruppi
separati tajjeb għawek għandi ġurdin ħanu zaħda xejn. Mela għandna l-Knisja li bdiet minn hawnhekk tajjeb inqasmet fis-seklu 11, Knisja Ortodossa, il-Knisja Kattolika, imbagħad il-Knisja Kattolika fis-seklu 16 inqasmet u baqgħet tinqasam għandek il-Knisja Luterana, il-Kalvinisti jew ir-Riformisti bħalma aħna l-Anabattisti tajjeb illi il-Knisja Anglikana mbagħad fir-Renju Unit hawnhekk illum sejħa wkoll Knisja Episkopali tajjeb kellha ħafna x'taqsam mal-Kalvinisti kienu kważi jixxiebu ħafna tajjeb għalhekk hemm dak il-linja. Imbagħad mill-Knisja Anglikana fis-seklu 18 reġgħet infirdet mill-Metodisti, aktar tard imbagħad fil-bidu tas-seklu 20 ħarġu l-Pentekostali li imbagħad infirxu infatti ma' dawn il-denominazzjonijiet kollha. Tajb jiġifieri dik hija r-riżultat meta għandek il-libertà. Libertà li ma tkunx mifhuma tajjeb, ma tkunx apprezzata bħala don il-barka stupenda li attwalment hi, tajjeb, ħanatu titwila għal x'ġara jew kif kienet ix-xena l-inqas mit-senilu fil-xena mondjali, tinnotaw illi l-Ewropa, il-Kristjani, l-ekkim seħa Kristjani, ġiva qegħdin ngħidu l-frijej kollha tal-Kristjaneżmu, l-Ewropa kellha 66%, l-Amerika ta' fuq t'isfel daqshekk u l-Asja kien hemm ftit. L-Afrika kważi xejn. Innotaw il-bidla tremenda f'sempliċi 100 sena. F'100 sena l-Ewropa naqset drastikament, l-Afrika żdiedet sostanzjalment u l-Amerika żdiedet ftit. Mentri il-Vanġelu nfirex ħafna wkoll fl-Asja u fil-Paċifiku permezz ta' missjonijiet. Tajjeb, ġifieri dika biex intikom idea kemm l-Ispiritu Santu kapaċi ikun attiv imbagħad f'pajjiżi ġodda anke f'kontinenti ġodda. Il-għada il-Kristjaneżmu globali llum il-ġurnata allura bewet ieħor, tajjeb, nofsu huwa leali lejn il-Papa ta' Ruma, Kattoliċi Rumani, tajjeb, għandek 37% li huma protestanti, ġifieri dawk id-denominazzjonijiet kollha maġġuri li semmejna, u 12% huma l-Ortodossi Griegi u Russi. Tajjeb, il-Kristjaneżmu fid-dinja illum huwa l-ikbar grupp fost ir-reliġjonijiet kollha. Tajjeb, ġifieri għandek 31% tal-popolazzjoni tad-dinja sa sentejn ilu kienu jsejħu nfushom insara. 24% Musulmani, għandek 16% li huma ta' reliġjoni nistgħu ngħidu, għandek il-Hindus, il-Buddisti. Tajjeb, biex intikom idea aħjar nikkonċentraw fuq dawk il-denominazzjonijiet fejn l-aktar hemm fosthom Kristjani ġenwini, Kristjani li għandhom qalb għal Alla u jridu iservu lil Alla f'din id-dinja. Naħseb minn dik l-istatistika fost il-Protestanti jew Evanġeliċi moderni il-numru li vera jimpressjonana u l-ewwel wieħed vera. Għandek il-Pentekostali kollha flimkien 280 miljun. Issa meta tiftakru fuq il-graf illi l-Pentekostali bdew fil-bidu tas-seklu 20, nejn ġew dawn nies kollha. Li ġara huwa illi Kristjani li kienu mal-Battisti, Luterani, Anglikani saru Pentekostali. Ġifieri kienu Kristjani, baqgħu Kristjani però qalbu l-affiljazzjoni tagħhom u allura llum Pentekostaliżmu qed jinfirex ħafna l-aktar billi jieħu minn denominazzjonijiet oħra. Tajjeb, mbagħad għandek il-Reformisti u l-Presbiterjani għamilthom flimkien għax dawn ma kważi l-istess. Tajjeb, jemnu prattikament l-istess
rigward it-tmexxija tal-knejjes li tkun tikka differenti. Battisti li jissejħu hekk il-laqam tagħhom maħabba li jagħmdu kredenti jew fidili li jkunu emnu l-Vanġelu u mbagħad jagħmduhom bit-tgħaddis. U allura l-laqam tagħhom ma' Battisti, Luterani, msemmin ovvjament għal Luteru, Luteru xejn ma ħa pjaċir meta fi żmienu sar jaf illi il-Kristjani li kienu qegħdin jilqgħu il-tagħlim Bibliku tiegħu kienu qegħdin jiġu imlaqmin Luterani. Ma assolutament xejn pjaċir ma kienx lan tiegħu li jiftaħ xi knisja ġdida għalih. L-Anglikani li bdew fi żmien Enriku VIII, il-Metodisti kif rajna li ħarġu mill-Knisja Anglikana li kienet pratikament knisja pjuttost mejta. Fis-seklu 18 kien hemm dan ir-revival fi żmien John Wesley u bdew il-Metodisti. Non-denominational evangelical huma knejjes tal-affarijiet tagħhom ħafna, l-ġurnata di għamlu xogħol tajjeb, ġifieri huma konservattivi, hemm 8 miljun bewet ieħor, u oħrajn, meta ngħidu oħrajn 100 miljun, hemm dawn il-denominazzjoni żgħar bħalma huma l-Brethren, bħalma l-Mennonites, Church of Christ, hemm diversi. Tajjeb li poġġinu kollha flimkien. Total 910 miljuni. Meta mqabbla ma' Kattoliċi Rumani kollha kemm huma kważi 1300 miljun. Tajjeb jiġifieri minkejja li naħseb jiena il-Protestanti mhumiex m'għandhomx storja antika daqs il-Kattoliċi Rumani. U m'għandhomx ċertament l-għana li faċilment jiġbruh minn xi purgatorju fittizju fejn in-nies allura tagħtihom ħafna. Naħseb hija figura sabiħa. Ovvjament, rridu noqogħdu attenti għaliex mhux daw kollha mnislim minn Iżrael huma Iżrael. Lanqas huma kollha tfal ta' Abraham għax huma dixxendenti tiegħu. Għalfejn ġib din il-kwotazzjoni mir-Rumani il għaliex dawk il-figuri kbar tajjeb ta' dawk rridu niftakru illi mhux kull jissejjaħ Nisrani u jsejħlu nnifsu Nisrani bil-fors huwa Nisrani. Nidu l-Malta, popolazzjoni ta' kważi 9 miljun tajjeb, l-istatistika tgħidilna li ħajdu hekk mhux 98% tajjeb huma Kattoliċi. Però huwa hekk fil-fatt biss inqas minn nofs il-popolazzjoni tmur il-quddies nhar ta' Ħadd. Nhar ta' Ħadd taħseb wara fi-ġurnata oħra. Ġifieri din statistika x'ikun hemm fil-qalb Alla dejjem għandu l-fdal tiegħu u b'dak il-fdal jilħaq l-għanijiet tiegħu. Però jridu nagħmlu distinzjonijiet bejn denominazzjonijiet tajjeb li fosthom ħassib l-ulied vera talla u reliġjonijiet etniċi. Reliġjonijiet etniċi huma reliġjonijiet ħafna drabi antiki bħal huwa l-Hindu u l-Buddiżmu li bdew sekli ta' snin qabel il-Kristjaneżmu, tajjeb però ċertament huma reliġjonijiet tal-waħx. Hawnhekk għandna ħuna mill-Indja u jekk titkellmu jew anke jurikom videos ta' pereżempju assassin fil-Hindu li huma vulgari. Għandek nisa li jadorawhom u dal-assassin huma arwenin ħuta. Jiġifieri affarijiet laqas timmaġinhom x'isir f'dawn ir-reliġjonijiet etniċi min għalihom qegħdin iservu l-allat tagħhom għandek l-Iżlam, il-Konfuċjaniżmu tajjeb u din hija forsi idea ta' xi dak il-purċessjonijiet bl-idoli tagħhom li ieħor għandu l-ikoni u l-fari u l-istatwi. Kultant tgħid minn fejn il-Knisja Kattolika bdiet bil-purċessjonijiet u bil-blita. Iddakret mill-paganizmu illi kien ovvjament xi ħaġa komuni fl-Imperu Ruman. Però dik hija l-xena, din hija għalqa wiesa fejn il-Knisja għandha fejn taħdem u għandna nammiraw ħafna dawk in-nies missjonari bħal Antony Green
illi jitilqu mill-pajjiż komdu tagħhom bħalma l-Ingilterra biex imorru jgħixu fil-faqar fil-Peru biex iservu nies li ta' bilħaq għandhom bżonn jisimgħu il-Vanġelu b'urġenza. Tajb neġu lura għal denominazzjonijiet Kristjani għaliex daħ jkun is-suġġett tagħna propjament illejla. Tajjeb, bażikament hemm min jgħid li kemm hemm denominazzjoni fil-Protestantiżmu ma nafx kemm illelu fisem kulħadd għandu l-figuri tiegħu, però bażikament il-frijej prinċipali huma l-Luterani, il-Reformisti, il-Presbitarjani, kważi l-istess, l-Anglikani, ħanajdula halfway house għandha mill-Kattoliċiżmu, il-Knisja Episkopoljana, mill-Kattoliċiżmu u mill-Fidi Evanġelika isa taħlita ta' tnejn, tajjeb, hemm il-Metodisti, Battisti u l-Pentekostali. Dawn huma denominazzjonijiet prinċipali, tajjeb imbagħad hemm gruppi oħrajn iżgħar. Dawn rridu nagħmlu distinzjoni ċara u netta bejn denominazzjonijiet Kristjani tajjeb illi fosthom ħafna drabi hemm ħutna fil-fidi għavolja mhumiex imlaqmin bħalna tajjeb illi aħna nilqawhom u narfuhom bħala ħutna fi Kristu. Irridu nagħmlu distinzjoni bejnhom u l-kulti u s-setet. Kultu s-setet f'dan l-aħħar żmien minn dejjem kienu hemmhekk, però llum il-ġurnata żdiedu ħafna. L-iktar waħda notorja u fitta hija l-xhieda ta' Ġehovah li jinsabu preżenti f'Malta u x'vera. Li jemnu li ħajsalvaw billi jmorru jħabtu l-bibien u għalhekk dak iż-żelu tagħhom u ħajsalvaw bl-opri tajba Ġesuwa biss. Eżempju għalina, dak it-tip ta' tagħlim eretiku mill-lar, ġifieri Ġesu qas biss u Alla u anġlu maħluq, tip ta' tagħlim milli aħna nitkexkxu minnu. Minn fejn ġibuh minn żniedhom. Oġobhom jivvintaw huma tantu hekk illi anke produċew Bibbja mawġa apposta biex jakkomodaw it-tagħlim tagħhom. Tajb hemm il-Mormoni preżenti wkoll Malta, Christadelphians, il-Christian Science, Baha'i Faith, New Age Cults, Unification Church, forsi intom tafhom bħala il-Moonies, Theosophical Society, Scientology. Hemm ħafna setet li dawn forsi għandhom xi idea ta' Kristjani, però prattikament mhumiex Kristjani għaliex jiġħdu artikli maġġuri tal-fidi tagħna. Qabel ma Ruma ħadet is-supremazija u bil-mod ħadet id-dominanza fuq il-Kristjaneżmu fil-punent, tajjeb, minn qabel ma ġara hekk kien hemm diġà denominazzjonijiet. Meta jiġu jgħidulna Knisja Kattolika kienet unita u intom frittuha, mhu veru xejn. Kien hemm diġà firdiet. Firdiet bdew anke mis-seklu II, tajjeb il-Montanisti, innovazzjonisti, innovations bl-Ingliż, kellhom kwistjoni dwar disċiplina fil-Knisja, inqasmu għalihom mit-tielet seklu quddiem id-Donatisti. Għall-ewwel Sant Ustin, ġa kien fi żmien Sant Ustin, ammirhom, però mbagħad meta ra li ħajbqgħu ostinati bil-punt tagħhom, beda jikteb kontra tagħhom. Però kienet prattikament denominazzjoni. Bil-mod il-mod ġiet fix-xejn ix-xejn sas-seklu VI, tajjeb, mbagħad hemm in-Nestorjani, il-Valdizi, il-famużi Valdizi li għalkemm kienu ma kinux xi għad kbir, però nafu li kellhom dottrina evanġelika tajba mhux ħażin. Tajjeb, meta bdiet ir-riforma infatti prattikament ingħaqdu magħha għax kienu tal-istess fidi prattikament. Il-Lollardi, l-Ortodossi Griegi dawn kienu kollha denominazzjonijiet qabel ma bdiet ir-riforma Protestanta. Però il-ħaġa li tikkonċerna għana ġanajt hija din il-denominazzjonijiet li ċertament ħarġu riżultat tal-riforma. Tajb, kif ħanifmu dal-fenomenu? Għaliex?
Għaliex tant denominazzjonijiet fil-Protestantizmu? Dik hija l-mistoqsija, tajjeb, illi tibda tipprova tifhem is-siġra titħawad. Però l-istorja hemmhekk qiegħda u hemm raġuni għalija. Ħanibdew biex nippruvaw nifhmu. Attwalment kur-reliġjoni hija maqsuma u frammentata f'diversi ferat. Jekk nieħdu il-Musulmani, pereżempju, il-Musulmani Sunni, il-Musulmani Siti u l-bqija, tajjeb. Nistgħu naqbdu reliġjonijiet oħra u naraw li huma wkoll mifrudin bejniethom. Tajjeb, fejn hemm il-bniedem, aħna bil-Malti ngħidu mit-bniedem mitfema u mit-ħmar mitkappesru l-kontra. Tajjeb, però ovvjament anke f'partit politiku għandek fehmi differenti u dibattiti għaddejjin u kultant huwa diffiċli biex iżżomm grupp kbir wieħed bħala wieħed u x'vera. Però din mi jibda skuża għalina. Għaliex l-Iskrittura sikwit tappellana, sikwit Alla jeżortana biex inkunu ħaġa waħda. Ma nkunux mifrudin bejnietna. Issa nappellalkom l-aħwa fisem Sidna Su Kristu sabiex taqblu l-kol flimkien u ma jkunx hemm diviżjonijiet fostkom. Ma tkunu magħmulin kompluti fl-istess moħħ u fl-istess ġudizzju. Forra qed ikellem lil Korintin li kienu maqsumin bejniethom, kellhom il-partiti tagħhom, partit ta' Pawlu, partit ta' Apollo, partit ta' Kefa, partit ta' Kristu, u li qal il-Korintin bħala knisja lokali ċertament Alla qed jgħidu lilna l-koll. Idealment il-Knisja Kristu tkun ħaġa waħda. Ġisem wieħed, armonjus, illi għandna prattikament l-istess fidi. Però dan mhuwiex hekk. Fatt storiku stabbilit. Għaliex hemm il-denominazzjonijiet għax fejn hemm il-libertà hemm jinħolqu diversi partiti. Bil-fors. Fil-Russja komunista, kemm il-partit kien hemm? Wieħed. Fiċ-Ċina komunista jew fil-Korea ta' fuq, kemm il-partit hemm? Wieħed. Fil-Libja ta' żmien Gaddafi, kemm il-partit kien hemm? Wieħed. Għaliex? Għaliex kien hemm tirannija. Kien hemm wieħed illi bit tal-ħadid imexxi u dak li jgħid jott. M'hemmx diskussjonijiet, m'hemmx dibattiti, imexxi wieħed. U kultant ngħid forsi fil-Knisja Kattolika għalhekk hemm din l-apparenza. Għalhekk hemm din l-apparenza ta' unità għax hemm wieħed li qed jisħaq li hu infallibbli u allura għandu dritt li jittetta fuq ħaddieħor. U għallu ħaddieħor li għatih lip service u għallu għajajt jiena innaqla l-kappell lilek, però mbagħad xorta waħda ngħid li rrid kif sa naraw. Meta hemm il-libertà fil-politika, għandna l-libertà f'Malta? La darba għandna l-libertà politika f'Malta, allura x'naraw diversi partiti. Minna li għadu kif nħoloq partit ġdid f'Malta. Smajt sew? Iva. Tajjeb, fl-Amerika hemm kemm il-partit. Għaliex għax hemm il-libertà. Hemm il-libertà. Allura fejn hemm ukoll il-libertà reliġjuża bil-fors jiżviluppaw id-denominazzjonijiet. Dan għax neċessarjament hemm l-espressjoni ħielsa tal-ħsieb u l-konvinzjonijiet. Dik l-istampa infatti hija pittura famuża fejn għandek Puritani tas-seklu 17 waqt l-Assemblea ta' Westminster din jiddibattu punti ta' teoloġija bejniethom bħala aħwa, pero ma kinux jaraw għajn f'kollox, tajjeb, u bil-brida tajba, irnexxielhom iva bejniethom joħolqu jikbu l-istqarrija ta' fidi ta' Westminster li baqgħet klassika kif ukoll il-katekizmi tagħhom. Però id-dibattitu kien hemmhekk. Imqar taħt il-kappa tal-Kattoliċeżmu hemm diversi partiti. Dan huma jippruvaw jagħtuh ħax ma noqogħdux imma min jaf x'hemm fil-Kattoliċiżmu Ruman preżentement hemm il-Konservattivi,
hemm il-liberali u liberali illi jiġħdu li hemm infern, jiġħdu li Ġesu huwa divin, u jissejħu kattoliċi rumani xorta waħda. Hemm l-ultra tradizzjonalisti, u hemm mhux ħażin minnhom, dawn huma kontra reviżjoni tal-Konċilju Vatikan it-Tieni. Il-mexxej tagħhom kien l-Arċisqof Marcel Lefebvre illi qal ir-riformi ta' Vatikan it-Tieni inixxu mill-ereżija u jispiċċaw fl-ereżija. Ġda ħadwa qatta bla ħabel kontra il-Vatikan it-Tieni, rridu l-Quddiesa tibqa' bil-Latin, li jibqgħu bil-mentalità tal-Medjuevu prattikament, u xorta waħda jissejħu Kattoliċi Rumani. Hemm il-Karizmatiċi Evanġeliċi, naħseb jiena ltqajna magħhom fis-simpożju dak it-tip ta' Kattoliċi li għall-inqas hemm ċerta ħanejdu hekk show ta' rieda tajba li aħna nirrispettaw l-iskrittura, nistudjawha. Tajjeb? Hemm il-Kattoliċi kulturali ħafna minnhom huma Maltin. Maltin naħseb jiena huma eżempju famuż ta' dawn it-tip ta' Kattoliċi li bl-Ingliż jisgħu womb to tomb Catholics. Tajjeb, jitwieldu f'pajjiż Kattoliku, allura mat-twelid jitgħamdu bħala Kattoliċi, jmutu Kattoliċi, huma kburin ma' Kattoliċi, però x'jafu dwar Kattoliċiżmu prattikament xejn. Prattikament xejn. Tajjeb? Hemm ukoll il-Popular Folk Catholics, dawn huma numerużi ħafna fis-Sud Amerika, Brażil u pajjiżi hekk, illi titwaħħax. Jekk tagħmilha ma' dat-tip ta' Kattoliċi Rumani, il-Marija jadorawha bħala Alla. Allat oħra kellhom fil-paganiżmu żammewhom ukoll u jixalgħulhom ix-xamati jitolbu qudiemhom u frattant jissejħu Kattoliċi Rumani. Naħseb hemm denominazzjonijiet fil-Knisja Kattolika wkoll mhux vera. Allura biex inti tiskonġra fl-aħħar mill-aħħar tkun pur mhux vera. Hemm in-neokotkaminali li ma dawk mhux grupp fil-Knisja Kattolika, jien nistieden li xi ħadd Kattoliku Ruman, normali. Imur jagħmilha magħhom għal xi xahrejn, u naħseb jiena jaħrab jiġri. Għax li tisma' li jiġri f'dawn il-tip ta' gruppi. Però mbagħad ukoll storikament kien hemm il-Jansenisti fis-seklu 17, l-Ultramantonisti, il-Franċiskani u d-Dominikani li ma kienx jitħammlu bejniethom, dibattiti teoloġiċi, dina xi ħaġa magħrufa llum il-ġurnata, l-Agostinjani kontra s-Semipeleġjani, dawn matul iż-żminijiet li xorta waħda kien jissejħu Kattoliċi. Nagħdu għal punt ieħor, għala d-denominazzjonijiet. Ila jeżistu li xalina li Alla ressaqna leħ permezz tal-Vanġelu. Il-verità hija importantissima. Irridu nkunu nafu għal-verità. Il-verità tot. U nafu kemm hija importanti. Ma nistgħux nilagħbuha bħalli kieku kollox jagħti. Il-verità għalina hija importanti u minħabba fek nidru l-infettqu sekwit bla raġuni valida għax kultant naqbdu u ħanejdu hekk niġġieldu bejnietna meta m'hemmx raġuni valida. Flok ma nagħtu il-dana inti għandek dik il-fema, jien għandi il-fema, tajjeb, nidu biden xulxin u nibqaw inservu l-mulej fl-imkien. Pero, jiena ikolli ngħid ma nistax f'ġih l-unità nittradixxi l-kuxjenza u l-fema tiegħi stess. Fl-aħħar mill-aħħar Alla tagħna kuxjenza, tajjeb, Alla tagħna fema kemm qed nifhem mill-Iskrittura. Ma nistax jiena naqbel miegħek jekk jiena m'iniex nara bħalek. U dik hija ħanidu hekk. L-attitudni li aħna nagħtu xulxin, il għaliex għandna l-libertà. Nifmu wkoll iva li rridu nagħmlu ħilitna biex noqorbu aktar flimkien f'unità ġenwina. Però m'għandniex le maġisterju li għadda sentenza hu. U l-argument tal-Kattoliċi huwa li
Aħna għandna papa ħaj li jitkellem. Intom għandkom papa tal-karti. Il-Bibja. Hekk isejħula. Għandkom papa tal-karti. Għandna l-Bibja, għandna li ħaġa, imma il-Bibja tista' tagħlaq il-ħalqa billi ma tagħtix każa. Waħda mir-raġunijiet għala hemm id-denominazzjonijiet, għaliex kemm aħna ngħidu nimxu fuq l-iskrittura biss, u fuq l-iskrittura kollha kemm hi, fir-realtà m'hemmx irġulija biżżejjed bejnietna biex inkunu onesti biżżejjed u naffaċċjaw il-kontenut kollu tal-iskrittura. L-iskrittura tagħlem il-predestinazzjoni ċertament. Però hemm denominazzjonijiet Kristjani li ma jemnux fil-predestinazzjoni u żgur li hemm. U żgur li hemm. U nistgħu nibqgħu nsemmu affarijiet oħra. Affarijiet li huma l-iskrittura tagħlem li t-tarbija għandek tagħmilha? Ċertament li le. Ċertament li le. Ma għalfejn l-Anglikani jagħmluhom it-trabi. Forsi mhux għax baqgħu dik ir-relikwa li ħaduha mill-Knisja Kattolika. Il-Bibja titkellem b'awtorità, però issa sta għalina li aħna nilqgħu dik l-awtorità b'sens kbir ta' responsabilità. Il-realtà hija din l-aħwa. Kattolċi huma maqudin, ħanajdru ma maqudin, ħassa tal-argument, però maqudin fi żball gravi. Maqudin fi żball gravi. Il-Vanġelu m'għandhomx tilfuh. Għandhom kollox, għandhom id-dinjità, għandhom qatt kbir, għandhom influenza, għandhom il-medja taħt idejhom, għandhom rikkezzi, għandhom knejjes katedrali mill-isbaħ, għandhom kollox. Kollox. You name it, għandhom. Però l-verità tal-Evanġelu m'għandhomx. Allura għandhom l-isem ta' Knisja, però fir-realtà mhumiex Knisja ta' Kristu. Huma maqudin fi żball gravi. Maqudin għax bil-fors tikkonforma. Fil-Konċilju Vatikan l-ewwel, meta il-Papa ta' dak iż-żmien rid jgħaddi l-infallibilità, d-domma tal-infallibilità tal-Papa. Il-maġġoranza tal-isfijiet u l-kardinali preżenti għal dak il-konċilju ma kienux jaqblu magħha. U qalulu l-istorja weħida turina li l-papiet żbaljaw ripetutament u kontradixxew xulxin. Ta' min għaddiet? Tal-Papa. Għafolja kien f'minoranza. Trid tikkonforma. Trid tikkonforma anke fl-iżball. Allora maqudin, iva, però maqudin fi żball gravi. U l-Evanġeliċi però huma mifrudin fil-verità għamek għandix żball. Iva, għax jippermettu l-attitudni li xulxin fil-waqt li jżommu komunament il-veritajiet ewlenin tal-fidi. Li għadna u għal-Vanġelu. Il-Vanġelu għad-depozitu sagru li Alla fadal il-Knisja tiegħu daku li għadna. Punti oħra ta' dottrina huma importanti wkoll. Però ma jfissrux mewt jew ħajja. Ma jfissrux infenn jew ġenna. Jekk inti dwar il-millenju temmen mod u jien hemm mod ieħor, tajjeb, jeħtieġ insibu ftehim bejnietna, ma xi tagħmel differenza bejn infern u ġenna. Dak huwa l-punt tiegħi. Il-denominazzjonijiet huma realtà wkoll minħabba interpretazzjonijiet onestament differenti tal-Iskrittura. Għandna dawn iż-żewġ irġiel mis-seklu 18 Joe Wesley illi beda il-metodizmu u ħabib tiegħu, kollega tiegħu George Whitefield, it-tnejn Anglikani, infatti il-vestwarju tagħhom huwa ta' kierku Anglikan, it-tnejn evanġelisti famużi, ħabbrika ħafna, għas-Salt Natalla, però ma kienux
jaqblu bejniethom dwar ċertu punti ta' dottrina. Kienu jinħabbu, kienu jirrispettaw xulxin. Din hija realtà li ikollna ngħidu l-Knisja tikbel l-unità. Tikbel l-unità u l-maturità tal-fidi. Pawlu nnifsu qal fl-Efesin 4 li aħna qegħdin nikbru bħal raġel fl-aħjar ta' żmienu. Ma rridux nibqgħu trabi fil-fidi, ma rridu nippressaw l-qudiem biex nilħqu fehma jerġa' aħjar ta' dak li bdejna bih meta ikkonvertejna. Bad hemm ukoll raġuni oħra. Li mhux kulħadd għandu l-istess miżura ta' illuminazzjoni u maturità ta' tagħlim. Mexxin fl-istess direzzjoni, iva, l-istess destinazzjoni iżda mhux bl-istess veloċità u riżorsi. U għalhekk hemm denominazzjonijiet li fil-kwalità huma pjuttost inqas minn oħrajn. Il għaliex Alla ma jogħġbux li jillumina jew idawwa lill-uliedu kollha bl-istess miżura ta' tagħlim. Tajjeb, u dik hija raġuni oħra għala jeżistu dawn id-denominazzjonijiet. Ukoll għandna żvisti leġittimi, ġifieri misunderstandings bejnietna, tajjeb, bħalma ukoll imbagħtu minn djufijiet morali, tajjeb, u żbilanċi spiritwali. Ma narawx għajn majn minħabba limitazzjonijiet umani. Tajjeb, ġifieri hemm min għandu vista tajba, min ikollu bżonn jilbes in-nuċċali, min għandu bżonn jilbes nuċċali oħxon, u forsi bil-kemm qiegħda wkoll. Mhux il-koll kemm aħna naraw il-verità l-istess. Minħabba l-djufija umana tagħna x'vera. Raġuni oħra għala denominazzjonijiet. Denominazzjonijiet jikkonsisti minn knejjes. Nifhmu għadin? Jekk għandek id-denominazzjoni Luterana tajjeb tikkonsisti minn tant eluf ta' knejjes f'pajjiżi differenti. Dawn jikkonsistu minn knejjes, il-knejjes minn nies, u nies sikwit ma jitħamlux bejniethom, għalhekk għandna dik l-istampa qabdu mill-ingravata, għandhom argumentu ma jistgħux jirriżolvuh bejniethom, jissaraw mal-gburija, egoiżmu, ostinazzjoni, persistenza fl-iżball, issa huwa diffiċli intom biex tammettu mal-mara tagħkom li żbaljajtu. Kollha kemm aħna. Hemm ċerta gburija. Il-gburija l-aħħar dnub li jmut magħna. Għax imqabbad bħal koċli magħruħna. U allura mhux lakemm tammetti illi id-denominazzjoni tiegħek forsi qiegħda tgħallem ċerta żbalji. Wara jeħtieġ li inti tikkorreġi lek innifsek. Tajjeb hemm l-istinazzjoni, mela hemm il-persistenza fl-iżbal, ix-xewqa għal poter, l-ipokrisija. Sikwit, din hija raġuni għalhekk imsejħa splinter groups. Tiftakru dawk l-aħħar li semmejt, hemm ħafna gruppi. U għadhom jiżviluppaw sal-lum. Illi inqasmu minn denominazzjoni maġġura fuq ħmerija, fuq ċuċata. Xi tkun ir-raġuni vera? Ma naħsibx tkun il-verità. Tkun il-gburija fil-qalb tal-bniedem. Illi ma jammettix u allura jibqa' jostina ruħu. Denominazzjoni raġuni oħra għala id-denominazzjonijiet. Dil-frammentazzjoni f'denominazzjonijiet tant minuri u żgħar nistgħu ngħidu huma kawża ta' immaturità. Hekk li jkun ma jikbirx għandna f'Malta fost l-Evanġeliċi ħutna ġifieri illi ma jresqux lejn knisja bħalma hija din, bħalma knejjes evanġeliċi operattivi jibqgħu id-dar ma jitħaltu ma' ħadd għala il għaliex jaħsbu li I am holier than thou, kwalunkwe knisja hija ħażina, nħanibqa' d-dar, u għaliex qed jirraġuni hekk dan? Għax għadu tarbija fil-fidi. Tant jaħseb illi wasal, illi għadu aqqas biss irrealizza, illi għadu aqqas beda il-mixja Kristjana tiegħu.
Meta għandek tarbija triti biss. Tħares li biss. Tikkonsidra l-interessi tagħha biss. Il-Knisja ta' Kristu mhix hekk. Għandek nies interdipendenti li jaħdmu flimkien. U dan l-ispirtu jeħtieġ nikkoltivaw bejnietna. Tajjeb. Raġuni oħra. Denominazzjonijiet għandhom ħabta wkoll. U din tara mill-istorja. Għandhom ħabta jiffossilizzaw ma' żmien. U ma jkunux lesti jirraffinaw il-kredu tagħhom. Għantikom żewġ eżempji. Il-Luterani stess ma tantx avvanzaw wis iżjed mill-istqarrija ta' Augsburg li jippreżentaw għandkom l-istampa hemmhekk qed jippreżentaw quddiem l-Imperatur Karlu V fil-1530 Luteru kien għadu ħaj infatti rrevidijaw qabel ma ppreżentaw quddiem l-Imperatur bħala dinja l-fidi tagħna tajjeb ktejjeb ta' punti maġġuri tal-fidi tal-Luterani minn dak iż-żmien law x'inbidel fil-Luteranizmu kważi xejn. Għal dik il-ħabta illi wasalna saw avvanzajna u nieqfu. M'għandux ikun hekk. L-istess ħaġa l-Knisja Anglikana. Illum il-ġurnata flok ma avvanzat u irrigressat. Ħafna minnu qed jaħsbuha biex jerġgħu morru lura fil-Knisja Kattolika. Ġifier daqshekk gravi. Irrigressat u flok marret il-qudiem marret lura. Taqra 39 artiklu tal-fidi li kiteb Thomas Cranmer fi żmien Enrico VIII tajt artikli tajbin, artikli bibliċi. Ma tifhem, żammewhom marru lura. Ġifieri din is-sitwazzjoni għala il-denominazzjonijiet jinħol u jibqgħu. Il-qagħda mbagħad tkompli tiggrava ruħha, tkompli tikkomplika ruħha bil-preżenza ta' għalliema foloz. Tajjeb, forsi sħabkom fuq il-post tax-xogħol iħaldukom ma' gruppi oħra. Dak li jaraw fuq il-God Channel, dak li jisimgħu fuq il-medja, tajjeb u jgħidu intom hekk. Ikun qed inħalduna ma' dawn l-għalliema foloz illum il-ġurnata huma jipproliferaw li jkomplu jħawdu l-borma għal dawk ta' barra, għal dawk li għadhom mitlufa. Għaliex, għax dawk in-nies mitlufa ma jarfux jiddistingwu, ma jafux li hemm nies eretiċi isejħu li nfushom Kristjani meta huma Kristjani xejn. Dik l-istampa infatti hija penġija ta' Ġwanni l-Apostlu hemm din il-leġġenda dwar meta kien qed javvanza fl-età hemmhekk qiegħed fil-bazz kienu jmorru jħasslu jidu banju fil-pubbliku dik kienet id-drawa tagħhom u daħal dan l-arċ eretiku Serentius forsi smajtu bih li kien jiġħad id-divinità ta' Kristu u malli ra hemmhekk Ġwanni l-Apostlu ħarab jiġri l-barra għax marriet li jkollu x'jaqsam xemmjaw ma' dan l-eretiku. U aħna x'nagħmlu? Naħmluhom lill-eretiċi moderni li jippużaw bħala Kristjani, naħmluhom u waqqas biss għandna ħila ngħidu dawk huma il-pub lebsin tan-naċ. Meta saqsew lil Joel Osteen, ir-raġel bit-bissima permanenti fuq fommu, jiġibdek ħafna, u qalulu imma xi tgħidilna dwar Ġesu Kristu waqt intervista, u qalilhom yes, I know about Jesus and all that. But how about the Muslims u hekk ġifieri li prattikament qed jgħidilni. Nies minn reliġjonijiet oħra jekk jgħixu onestament u jgħixu skont il-kuxjenza tagħhom dawn isalvaw ukoll qala le. Qed tifhem, kliem ta' profeta fals. Però forsi kollegi tiegħek jgħidulek ara daqsxejn. L-istess ħaġa għandek il-Kenneth. Kenneth x'kun jomu Kenneth? Kenneth? Copeland?
sar miljonarju 10 in-nies. Miljonarju sar. Jekk tara l-assets li għandu u private jets u mbarazz. Miljonarju fil-li jisfrutta n-nies biex jibatulu d-donazzjonijiet ħalli jibatilhom biċċa maktur imbierek minn tiegħu. Dan notorju illi jekk joġobkom Gordon Mancher rid ġibu Malta biex jagħmel kampanja evanġelistika hawn Malta, għodu attenti l-aħwa. U li kieku ma kienx pastor ġewwa ġus u qallu jekk iġibu Malta, jiena miegħek m'għandix naqsam iżjed. Dan huwa arċ eretiku li jgħallem li aħna nistgħu nsiru Alla żgħar. U hemmhekk qed jagħmel it-teatrini tiegħu u waqqa' n-nies mal-art. Slain in the spirit bil-ġlek tiegħu. U din kulħadd sema bija profetissa falsa oħra, Joyce Meyer. In-nies komuni jafu b'dawn in-nies tajjeb u jafu bil-ħmerijiet li din dana u għalihom dawn kollha denominazzjoni differenti, però fil-fatt dak huma barra mill-merħla ta' Kristu ma għandniex niddejqu. Jridu jkunu missija l-aħwa. Punt ieħor dwar il-denominazzjonijiet. Irridu niddistingu l-aħwa bejn veritajiet vitali u kardinali tal-Vanġelu, il-veritajiet importantissimi u veritajiet li huma ħajdu hekk kurrikolu għal ħajja, huma importanti wkoll, kull ma hemm fl-Iskrittura huwa importanti, però qatt ma nixba nefasizzati. Kif ħansalva? Jekk m'għandix tweġiba korretta skont l-Iskrittura, nista' ikolli għax għalija m'hemmx tama. Il-Vanġel huwa kardinali. Però mbagħad, ovvjament, narġa' minħabba d-djufija umana jinħolqu ċertu firdiet. Għandna hekk il-John Calvin, tajjeb, illi spjegalna b'mod tajb ħafna x'fiha fl-Iskrittura. Però f'ġenerazzjoni warajh James Arminius illi ħada kontrih u maċċettax ċertu tagħlim tiegħu. U allura inħoloq dak li llum ngħidu l-Arminjanizmu. Tajjeb, diha diskussjoni intramural bejn il-Kristjani, tajjeb, fil-fema tiegħi l-Arminjani għandhom żball mill-bidu sa tmiem, l-Evanġelju qegħdin ibaxxuh u jagħmlu aktar minn għalihom palatable għal nies mitlufa, però dak huma l-fatti. Infatti Alla nnifsu jarrafna permezz tal-Apostolu Pawlu li se jkun hemm firdiet u diviżjonijiet fil-Knisja. Pawlu jeħtieġ ikun hemm firdiet bejnietkom biex dawk li għandhom raġun, dawk li huma approvati jidhru li huma approvati. U allura l-Knisja hekk tittimxi l-qudiem. Hemm in-nuqqas ta' ftehim, ejjew niddibattuh, ejjew niltaqgħu flimkien, ejjew nkunu rġiel. Fi żmienu kien hemm dawn il-firdiet, jien ta' Apollo, jien dak ċertament hu ħażin. Meta inti qiegħed tassoċja ruħek ma' bniedem partikolari. Ftakar li huwa Kristu li mitalik, mhux Pawlu. U laqas Luteru. Finalment ukoll Ġesu qal min mhux kontrikom u magħkom. U għalhekk jiena hawnhekk nilqgħu magħna għax jiena nsaqsihom meta jiġu barranin. Min kull tip ta' Kristjani. U nieħdu bidejn xulxin, narfu xulxin bħala Kristjani, maqudin fuq il-verità fundamentali u dak huwa propjament illi għalhekk aħna ngħidu nemmen fi Knisja waħda iva. X'il-Knisja ta' Kristu hija maquda ħaġa waħda bl-Evanġelju fuq punti oħrajn il-Knisja trid tgħaddi l-qudiem. Dana infatti kienet il-sitwazzjoni wkoll anke fit-Testament il-Qadim fejn għandna il-poplu tal-Alla l-Iżraeliti kienu maqsumin ukoll bejniethom. Kien hemm
David, Salamun, wara li mit Salamun, is-saltna ta' Izrael inqasmet. Kemm is-saltna ta' fuq, parti kbira kienet idolatruża, is-saltna t'isfel tal-Ġudea, li għalkemm kienet żgħira, ħafna drabi instabet leali lejn Alla, però il-lut bejniethom ukoll kienu maqsumin. Qisu Alla li jgħidilna li intom dgħajfin per xorta waħda ħobkom. U intom xorta waħda wliedi. Nistgħu ninjoraw id-denominazzjonijiet nistgħu ngħidu ninsewhom. U dak il-komplikazzjoni, dak il-family tree kollha u ninsewhom. U nippruvaw imbaxxu, mhux imbaxxu l-ħitan, waqqgħu mal kollox. U ma nibqgħux nistaqsu min huma l-Anglikani u l-Battisti, nistgħu ninjorawhom le. Għaliex? Għax mhux kollhom ma tal-istess kwalità. Hemm denominazzjonijiet li fid-dottrina huma aħjar minn oħrajn. Tajjeb jiena jkolli insiefer u ninaqat ma' knisja, jekk għandi x-xelta jekk għandi l-għażla, ħansaqsi l-mistoqsijiet tiegħi. Ma li ma' knisja ħaninaqat, ma' knisja li għall-aktar fidila l-iskrittura mazza. Wala nsaqsi, jekk knisja kalvinista jew arminjana. Tajjeb, jiena rrid knisja kalvinista. Knisja li tonora l-Alla fis-sovranità tiegħu mill-bidu sa tmiem. Tajjeb, knisja li hija mibnija fuq l-iskrittura. Knisja kalvinista, aħjar minn il-metodisti huma arminjani, pereżempju, huma arminjani. Ma jfissirx li m'hemmx Kristjani fi dik id-denominazzjoni illi onestament jħobbu lil Alla u jridu jaqduh, mhux qed ngħidlek. Tajjeb, it-tieni ħaġa. Irrid knisja li ċentrata fuq Alla u mhux knisja ffokata fuq il-bniedem. Meta tmur fi knisja u f'temp ta' 3 xhur, il-prit kollha li tisma' huma fuq kif tħossok ferħan u kif għandek tagħmel biex ikollok suċċess fuq ix-xogħol. Tajb huma kollha kkonċentrati fuq il-bniedem. Ma toġobniex dik it-tip ta' knisja. Jerd knisja fejn Ġesu Kristu huwa mxandar. Mxandar mill-bidu sa tmiem. Tajb irid knisja li l-primat tagħha fuq il-kelma. Aktarx mill-mixħuta fuq attività reliġjuża. Jekk nara knisja illi sewa biex tagħmel il-bażars u t-tombli u tagħmel ir-raffles u tagħmel minn kull ħaġa u saret prattikament social club, tajjeb? Le, nippreferi knisja li fiċ-ċentru tagħha hemm l-iskrittura. U l-iskrittura waħda. Nippreferi knisja evanġelistika, differenti. Knisja aħna l-koll evanġeli dak id-denominazzjoni ma kollha evanġeliċi. Ma knisja evanġelistika hija knisja li tħares il-barra. Tinteressa ruha fin-nies mitlufa, tridhom li huma wkoll isalvaw. Dik it-tip ta' knisja nippreferi minn knisja rieqda, komda fiha nfisha. Tajjeb, hemm knisja wkoll nippreferi knisja li hija ta' talb, aktarx mill-knisja li ħsiba biex turi l-poter uman, biex minna li għandha riżorsi materjal biex tavvanza l-qudiem. Nippreferi knisja cessationist mill-knisja karizmatika. Jew pentekostali. Nippreferija. Knisja li taraf illi ta' bilħaq Alla għamel mirakli, Alla kapaċi għamel mirakli, però mirakli kellhom skop, id-doni tal-Ispiritu Santu ingħataw, illum jista' jkun hemm doni differenti. Tajjeb, knisja wkoll reverenti nippreferija minn knisja ġubilanti. Kienet fi knisja u nara sfin u nara tixxik blidejn u ħafna affarijiet minn ħal iddejja. Għaliex dak l-affarijiet ma jeżistux l-iskrittura. Ma jeżistux. L-iskrittura tgħallimni biex l-Alla nqimu b'mod reverenti, b'timenza. Nippreferi nkun fi knisja ta' Filadelfja mill-knisja tal-Laodikea. Tifhmu għadin? Knisja ta' Filadelfja kienet knisja li Ġesu faħħara. Ikkommenda. Għaliex? Kienet knisja li taf tħobb. Knisja li kapaċi ssofri. Knisja tal-Laodikea Ġesu ċanfara. U għalli intom sirtu birda u wasalt biex nobżoqkom minn ħalli. Knisja li għalqet il-Kristu barra. Kella minn kollox, minn għalja sinjura, pero ma kella xejn. Attent minn dawk li jgħidu li huma non-denominational. Ma x'tip ta' Kristjanit? Aħna non-denominational. Xi għedi jgħidulek li d-dottrina mhix importanti. Jiena hemmhekk intella l-antenni meta nisma' hekk. Intella l-antenni. Mill-ewwel.
nissuspetta. Għaxek intix kapaċi tgħid li x'temmen u tgħidili bit-trasparenza u tgħidili bl-onestà kollha x'temmen. Bil-forsa nissuspettak. Bil-forsa għandek xi aġenda moħbija. Aħna nafu x'nemmnu u onesti biżżejjed biex ippubblikajna wkoll x'nemmnu. L-istqarrija ta' fidi tal-1689. Dak huwa li nemmnu. U fuq l-ewwel paġna dik l-istqarrija hemm miktub ċaru tont illi t-twemmin tagħna huwa msejjes kollu kemm hu fuq l-iskrittura u xejn fl-iskrittura. Tajjeb. Mela, denominazzjoni tiġifieri hemm varjetà, hemm differenzi, però nuqqas ta' uniformità sħiħa ma tfissirx neċessarjament nuqqas ta' unità. Għandna l-eżempju ta' familja, raġel, martu u liedu sikwit ma jaqblux bejniethom u frattant huma familja waħda u jibqgħu jgħixu taħt saqaf wieħed. U dik għandha tkun il-Knisja. Il-Knisja hija l-familja tagħha, tajjeb, ma jfissirx illi jekk jiena qed ngħix ġo familja fejn hemm it-tilwim u fejn hemm l-argumenti u tixba' vera, xi tkun tippreferi illi bħala familja nitgħallmu niftehmu bejnietna. U dik għandha tkun l-aġenda tagħna. Illi iva rridu nirsistu bħalma qed jagħmlu dal-atleti hawnhekk. Ma nistgħux nieqfu. Ma nistgħux ngħidu wasalna saw u nieqfu, nikkuntentaw bli ksibna. Luteru, reġa' ħareġ għad-dawl il-Vanġelu tal-Alla, però kien hemm ħafna iżjed xi wara Luteru. U dik għandha tkun l-atteġġjament tagħna. Bejnietna mela għandna l-verità essenzjali għas-salvazzjoni għalkemm qatt ma nistgħu nikkuntentaw ruħna dak li ksibna sa issa. Bħalma qal Wistin ta' Ippona 1000 sena qabel ma bdiet il-riforma. Fil-veritajiet primarji unità bil-fors. Fejtu l-Vanġelu ma jistax inti jkollok Vanġelu differenti minn tiegħi, l-istess Vanġelu irid ikun biex bih insalva hux vera. Fil-veritajiet sekondarji l-libertà. Tajjeb, inti sissa l-mulej hekk dan il-miżura ta' dawl tak. Tajjeb, jien xorta waħda nħodlok bidejk, xorta waħda narfek bħala ħija, tajjeb, u jalla il-mulej qarribna aktar flimkien. Tajjeb, però f'kollox imbagħad ikun hemm l-imħabba. U l-imħabba ċertament Pawlu jgħid li hija ir-rabta tal-perfezzjoni. Ir-rabta li żommna flimkien, ir-rabta li bija Ġesu qal id-nies tad-dinja jarawkom u jarfu li intom ta' bilħaq disċipli tiegħi.